Nistidinkom taraw il-proposti kollha li hemm fil-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista b'żewġ programmi oħra speċifikament fuq Għawdex u għaż-żgħażagħ. Kien dan il-kliem tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil meta indirizza l-folla numeruża f'Ħallija. Kollox hemm aktar minn 500 proposta u nixtieqkom ninaqdu flimkien biex fl-aħħar ġimgħa li baqa' inwasslu l-messaġġ ta' dawn il-proposti kemm aħna ħriġna bi proposti li huma tajbin imma, u dan hu l-aktar punt importanti, l-akbar proposta. L-akbar proposta hija din, illi d-deċiżjoni ta' 3 ta' Ġunju hija deċiżjoni fuq prinċipju. Hija deċiżjoni fuq il-futur ta' pajjiżna. Hija deċiżjoni illi fija qegħdin nażlu mhux bejn kap ta' partitu ieħor, mhux bejn partitu ieħor, imma qegħdin nagħmlu għażla għal pajjiżna. U dan hu l-aktar messaġġ importanti illi għandna waslu bejn issa u 3 ta' Ġunju sabiex in-nies imorru kollha bih ġarhom. Simon Busuttil beda d-diskors tiegħu bil-indirizza l-aħħar aħbar li qiegħda fuq fom il-poplu Malti u Awċi, dik li l-Gvern Russu giddeb lil Joseph Muscat dwar li l-whistleblower kienet mibawta mill-Kremlin biex tivvinta l-iskandlu Egrens dwaru. Sa jiena din id-dikjarazzjoni ma sorprenditni assolutament xejn. Ma sorprenditni xejn għaliex kienet għal kollox ridikola. Kienet għal kollox ridikola r-reazzjoni tal-Prim Ministru il-bieraħ meta waqaf il-livell ridikolu, assurtu, prużuntus ippermettu li ngħid ukoll illi jgħid illi ir-Russja ivvintat il-kwistjoni ta' Egrant biex tagħmel ħsara lil Malta, biex tagħmel ħsara aktar milli mill-Malta nimmaġina lil Prim Ministru bħala xi forma ta' ritaljazzjoni. Fl-attività politika ta' taħt it-tinda Simon Busuttil kompla bil-indirizza l-proposti li l-Partit Nazzjonalista nieda fil-programm elettorali tiegħu. Fost id-diversi proposti Simon Busuttil elenka 10 impenji li l-Partit Nazzjonalista intrabat li jwettaq jekk nhar 3 ta' Ġunju jingħata l-fiduċja mill-poplu. L-ewwel wegħda tagħna mar-ratt tas-salib hi illi aħna biħsibna determinati innatfu sistema politika f'pajjiżna darba għal dejjem. Aħna qegħdin nimpenjaw ruħna nintrabtu illi noħolqu 30,000 impik ta' kwalità fuq medda ta' 5 snin. Aħna qegħdin ngħidu illi wasal iż-żmien illi f'pajjiżna indaħlu sistema ta' metro, sistema effiċjenti ta' trasport pubbliku illi tuża għaliex jekk tuża tkun taf fix ħin ħatitlaq u tkun taf fix ħin ser tasal.